Għalkemm din is-sena ma sarix l-ikla tradizzjonali li l-Caritas Malta torganizza fil-Kurja tal-Arċisqof għal dawk li huma weħedhom jew għaddej minn żminijiet diffiċli, din il-fondazzjoni fih dan il-Knisja rat kif għamlet biex twassal din l-ikla fid-djar ta' dawn in-nies. Żorna liċ-ċentru parrokjali tal-Iklin minn fejn inġabar l-ikel mill-volontira tqassim u tkellimna mal-kap tat-taqsima ta' Djakonija fih dan il-Caritas, Albert De Bono, dwar din l-inizjattiva. Il-menu tal-lum huwa lasagna u dundjan, ovvjament tal-miliet, kull familja se tieħu panettone wkoll u hemm numru ta' nies li qalulna li jippreferu jsajru huma, imma se nwaslulhom peress li jkunu waħedhom se nwaslulhom rigal żgħir għandna kaxxa magħmula mill-kċina tal-President ukoll. Ovvjament li kellu kollu moti mill-Alf Foundation. Minkejja li fil-miliet ingħata spinta kbar lil dan ix-xogħol, dan ma sarx biss f'dawn iż-żminijiet, hekk kif mill-bidu tal-pandemija f'Malta, il-Caritas ħasbet ta' tqassim tal-ikel u x-xirijiet lil dawn in-nies biex ħadd ma jaqa' lura. Net News kellem ukoll ma' żewġ volontiera, Lorraine Formosa u Connie Holland, li għażlu jqattaw l-odwa tal-miliet qasmu dawn il-kliet flok jqattawha ma' dawk l-aktar eżis. Taf li hemm min għandu bżonn lajnuna u hekk. U jieħdu gost jirċievu xi ħaġa u tista' tajni xi ħadd tajnu. Għamilniha qabel u iżjed tieħu gostati li tirċievi, jiena hekk ħassejtni. U dis-sena mhux qegħdin jieklu fuq il-mejda, la sa nqasmu aħna. Aħna se nqasmu fiż-żona tal-Ħamrun. U aħna wara li nqasmu kollox nistgħu nkunu mal-familja, dawn se jkunu waħedhom, allura ħsibna li nistgħu ngħinu qabel ma naħsbu fina nfusna naħsmu fattieħor, u mbagħad wara neħdu xi ħaġa aħna ma tal-familja wkoll. U x-xogħol għal dawk li għażlu jqasmu ma kienx wieħed żgħir b'koordinament mal-entitajiet tad-djoċesi, kif sqar l-istess Albert De Bono. Għandek 140 volontier ġo 88 karozza, ikliet għandna 850. U dawk li se jirċievu r-rigali 700 oħra. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gass spjega kif mal-ikliet intbagħtet ukoll kartolina mħejja mir-residenti ta' San Blas. Fil-fatt il-residenti li jkunu qed jagħmlu programm ta' riabilitazzjoni mid-droga kull sena jagħtu daqqatit ukoll fl-ikla tal-miliet jew fil-preparazzjoni jew fit-tqassim jew li joħolqu dik l-allegrija. Ovvjament f'din iċ-ċirkustanza xtaqgħu li jagħmlu ġest speċjalment għal dawk in-nies li qegħdin waħedhom id-dar u fil-fatt preparaw kartolin tal-miliet bit-tema tal-miliet u b'messaġġ ukoll għal kull persuna li ħankunu qed inħabbtu biex inwaslula l-ikel jew rigal żgħir għall-miliet. U biex il-kuntatt soċjali tal-ikla jinżamm xorta, Caritas ċemplet lil 150 individwu kif ukoll kien disponibbli fil-ħin tal-ikel b'linja tat-telefon miftuħa għal dawk li sfaw weħedhom f'dan il-ħin ta' ġabra, kif temmet telabora Bernadette Briffa li tmexxi l-ħidma soċjali tal-Caritas. Matul dawn l-aħħar ġimgħa aħna rċevejna telefonati minn nies li xtaqgħu li nagħmluhom telefonata. Jiġifieri l-volontiri tagħna diġà bdew bħalissa qed iċemplu lin-nies dawk li bbukkjaw it-telefonati tagħhom. Barra minn hekk ukoll aħna tajna numri tagħna biex min ikun iċemplilna wkoll. Fil-fatt qabel ma bdejna in-nies bdew diġà jċemplu. Issa bih li met bit-telefonata tagħhom l-ewwel ma jgħidulna lilna il-miliet tajjeb dak li aħna nixtiequ nofru lilhom qed ituwunna huma kif inqabdu t-telefon. U ta' dan ħana nirringrazzjawhom.